dak li ġara il-lum u anka kont ta' xol li sar matul il-ġurnata tal-bira tal l-ewel netta nitkelmu dwar il-Greċja, dwar il-Greċja il-situazzjoni hija wahda li bħalissa l-lum u kol taħdidiet bejn il rappreżentanti tal-Gvern Grek u l-istituzzjonijiet. Lan huwa li l-istituzzjoniet mal-gvern grek jaslu għal ċitib ta' ftejim u li dan umbat jitpoġġa għall approvazzjoni tal eurogroup li jitlaqqa nar is-sibt illi ġej. Ma naħseb xin istan u li nipredici xħaj u ma iġri naħseb li għadu prematur, zgur l-lum reġa kienem sens gbir ta' um, li fil-verita naslu f-situazzjoni li kunem li kunem f Dak li et jieġi mħedġaċu huwa għali ma naslux l-situazzjoni fejn il-ġima um, u s-sibt ma jkunxem ftejm u għallura xi xitib ta' imbottatura għal diskussjonijiet fuq level politiku fil-Konsil, il-Konsil ma jixtiex li kunu għet negozzja xumma diskussjonijiet u ma negozzjat li għandhom jgħamlu il-tekniċi u jaslu bis għall-endorsement politiku. bejn il-bira fil-axija u dal-odu naħseb kienem u ukoll ftit change in mood għal pozittif. Ġifiri, imma dini għan għara jow issa nidrawa fil-li fil fil-li jħor, dal-odu mood kienet waħda pjuttost ferm iktar biex nejdu ek pozittiva. Xħajġri issa jidu naraw fil-jem li ġejjin. Dwar il-kwestjoni tal-immigrazjoni. Dwar il-kwestjoni tal-immigrazjoni, fil-fema ta' għana, irnexxilna naslu. Uh, f'punt bla preċedent fejn fl-axħar għanna il-kunċett tal-peace, tal-immigrazzjoni mux ħajibqa jaqa aktar biss fuq il-pajizi tal-frontiera. Iżda emma ċettazzjoni li il-relokazzjoni, il-responsabilta ija ta' kullħat u mux ta' dawk il-pajizi biss fejn jirbsu għall ewwel darba l-immigranti. Bil-ftajim tal-bira, il-kunċett tal sim tal-responsabilta issa kunċet kunċett ċettat mill-pajjiżi kollha l pajjiżi kollha għażlu li jieħdu sem f'dan il-kunċett li l-pajjiżi iżda mbagħad iridu jaraw fuq l-ammonti fuq il-kwoti dawn qed jingħad u naħseb li hija pożizzjoni aċċettabbli ħafna fil-fema tiegħi li m'għandix tkun il-Kummissjoni Ewropea qed il fuq il-pajjiżi imma għandhom ikunu il pajjiżi li jaqblu flimkien dwar kif jitqasmu li hija xi li għankahna bħala Malta naqblu maħħa bħala pożizzjoni li mhux Brussell tajdilna anke per pereżempju bil-ki li ħarġet il kommissjoni Ewropea għandna ċertu question marks fuq il-ki. naqblu mal-kunċett, naqblu li il-lum li m'għandniex emerġenza għandna nieħdu nies, għax is-solidarjetà mhijiex la li inti tista' tadvoka solidarieta ta' jkollok bżon u issa li nas sena u nofs minar ħafna arrivals ta' ta' immigranti ta' għawahda ninsewa um, um, -so il kunċett imma għana għanku għedin niħdu għanna mis-soqsijiet dwar il-kwota, dwar il-ki u għallur issa jibdew il uh, f’ f'dan il-reguard. Zgur li huwa iżda breakthrough gbir, breakthrough gbir bħala konċett u bħala l-fat li jekk nerġaw nidu situazzjoni bħal ma konna nejdu aħna fl-2009 fejn kienem numru sostanzjali ta' emmek emmek meta jkonna emergenza em, pajisna ħajkun jista' l qoddim jħares li jiġi mejjun mill-Unjoni mil, mil Ewropea. Naħseb li hija bidla sostanzjali, bidla sostanzjali toħroġ ukoll mill-fatt illi kena taħdid it-tant fit-tul. dim ma business as usual, ma keneċ kontinuazzjoni ta' tal-status quo bi klim għax li kikul ftejm kien l missju malar ħafna, kena seba sijat, jek minn sejr u t sijat ta' negozjati ibsin ħafna, il-pajzi kolla jaraw dak il-li jaqbel li l-om, li jaqbel li l li għal vizjoni taħħum ta' Ewropa u naħseb li il-fatt li kienem dan negozjati ibsin, dan negozjati fit-tul, juri li fil-verita twildet, twildet kunċet totalment ġdid għall-Unjoni Ewropea l li soluzzjoni finali, lemmu is soluzzjoni finali, imu għat ta' prinċipju, illi il-peace ma jibqax bis ant pajis, wieħed jew għant il-pajizi tal-frontiera. Tal U naħseb li dak huwa punt importanti ħafna. Um, ovjament, fuq il-punt Malta għalix mxħeda uh, mal mal fl imkin ma' Greċa u ma' l-Italja, sempliċi raġuni l-fl-axħar xur ma' kenniex il-waslit um, li uh, jamluna f-pozizjoni ta' emerġenza. Um, Maħnix għedin f-pozizjoni li jahna streċjat il lum il-ġurnata jew li jahna waslit ta' mijiet jew ta' l-uf ta' personi li poġġuna f -pozizjoni ta' emerġenza. U aħna għalek konsistenti, aħna dejjem medna, anka jien meta kont kapta tal-oppożizzjoni, nistgħu nieħdu dak li nifilhu. U bħalissa l-ammont ta' wasliet li għandna u ammont ta' wasliet li huwa sostenibbli. Huwa ammont ta' wasliet li huma fermu ferm minqas minn dawk li kien hemm qabel mhux kombinazzjoni frott tax-xogħol koordinat li qed jisir tajjeb ħafna mal-Italja u xogħol Um, il-li sar fuq s politiku, fuq s tekniku, fuq s ta' armata, il-li iħalli il riżultati tiegħu. Aktar minnek, jekk il-darba nerġgħu nil f'sitwazzjoni ta' emerġenza issa sanna dal preċedent il-li nistawna -sa d sabiex niġu mejuna aħna u koll. Il-lum t dwar is suq um, uniku, l kompletazzjoni tas suq uniku anka fuq level digitali, kifu ukoll Għamilna f'tid diskussjoni fil-rgħart tal-rapport li għamlu il-presidenti tal-ħamest istituzzjonijiet dwar il-futur tal-Zona Euro fejna ħna edin nejdu jiva nemmnu li jemżon evoluzzjoni fil-governanza tal-Zona Euro xorta jibqaw il-red lines tana li nemmnu il-li kusjonijiet finanzjari għandhom jibqaw deċizi.